Il-kantanta rebbieħa li se tirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest, Christabel Borch, illum iltaqat mal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca flimkien ma' membri tal-Fondazzjoni tal-President għal ġid tas-soċjetà. Iżda minn barra li awguraw lil Christabel għas-suċċess tagħha huma ħattru lil Christabel Borch bħala ambaxxatriċi għal din il-fondazzjoni għas-saħħa mentali. Il-President Mary Louise Coleiro Preca qalet li din l-għażla hi bbażata fuq il-messaġġ tal-istess kanzunetta rebbieħa Taboo. Dan hekk kif appellat li grazzi għal dan il-messaġġ iridu nelbu l-istigma dwar is-saħħa mentali li għandna f'pajjiżna. Il-President tennit li kuntenta ħafna bil-messaġġ tal-kanzunetta rebbieħa għaliex hi maħsuba biex tagħmel ħafna ġid filwaqt li taf li Christabel għandha l-kredenzjali kollha biex tgħin twassal il-messaġġ. F'din il-laqgħa fil-President tal-Palazz f'San Anton, il-President Mary Louise Coleiro Preca qalet li flimkien mal-Fondazzjoni tal-President għal ġid tas-soċjetà huma kburin bi Christabel għaliex jafu minn fejn ġejja u jafu x'valuri tħaddan. Min-naħa tagħha, Christabel qalet li onorata li ġiet maħtura bħala ambaxxatriċi għal din il-fondazzjoni sabiex tiġġieled kontra l-istigma li għandna f'Malta dwar is-saħħa mentali. Hekk kif din iżżomm lura lil ħafna nies milli jsibu l-għajnuna. Fl-istess waqt il-kantanta qalet li flimkien mat-tim kollu għandha ħafna x'tagħmel f'dawn it-tliet xhur li ġejjin, kif diġà hemm skedati wkoll numru ta' żjarat f'pajjiżi oħra biex tippromuovi l-kanzunetta Taboo. Din il-ġimgħa stess, Christabel se titla' Lisbona fejn se ssir is-semifinali li fiha se tikkompeti fl-10 ta' Mejju li ġej u diġà għandha aktar żjarat konfermati barra minn Malta, fosthom Londra, Amsterdam u l-Iżrael.